Raġel ta' 37 sena minn Rabat jinsab fil-periklu tal-mewt wara li kien involut f'inċidenti kraħ ta' traffiku dal-għodu f'Burmarrat. Għal-ħabta ta' 7:30 ta' filgħodu r-raġel kien qed isuq Hyundai meta skidja bil-karozza u daħal f'karozza Ford Fiesta. Mara ta' 46 sena mill-Mellieħa kienet qed isuq il-Ford Fiesta. Fuq il-post marret ambulanza li ħadet minnu fih lir-raġel l-isptar Mater Dei b'xorta ħażina u ġiet ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt waqt li l-mara ta' 46 sena soffrit biss minn ġrieħ ħfief. Bil-każ infurmat il-Maġistrat Antonio Mizzi li ħatar diversi esperti biex jassistuh fl-inkjesta. Kawżata dan l-inċident triq fejn seħħ l-inċident id-direzzjoni mill-Mosta lejn Burmarrat kellha tinżamm magħluqa għal xi ħin. F'każ separat, raġel ta' 43 sena minn Ħalaxa weġġa gravi waqt li kien qed jagħmel xi xogħol f'sit ta' kostruzzjoni fi triq il-Keffa Swieqi. Kien għall-ħabta ta' 8 tas-Sibt filgħodu meta waqt li r-raġel kien qed jaħdem għal xi raġuni waqaf ġibja għolja madwar żewġ sulari. Fuq il-post issejħu l-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll tim mediku biex jassistu lil persuna involuta. Ir-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei fejn ġiet ċertifikati li qed isofri minn ġrieħi gravi iżda ma jinsabx fil-periklu tal-mewt. Il-Maġistrat tal-Assa Ejjem Farrugia ħatar diversi esperti biex jassistuh fl-inkjesta illi kienet appuntata.